Permezz tal-passjoni u d-dedikazzjoni tagħha, Marija hija aktar minn rappreżentanta tal-arti, hija ambaxxatur tal-possibilità. Il-vjaġġ tagħha jfakkarna li meta l-arti tivvjaġġa tieħu magħha l-identità, l-empatija u l-fema tagħna. Għall-vuċi tagħha li lil mill-fruntieri, l-unur għall-ambaxxatur għall-arti il-Murant Marija Galea. Fisem il-Kunsill Malti għall-Arti nilqgħukom għal taħdita oħra din id-darba ma' Marija Galea, ir-rebbieħa tal-unur għall-ambaxxatur għall-arti. Grazzi Marija tal-ħin, kif int illum? All right, mhux ħażin, grazzi. Tajba tidher. Nibdew mill-ewwel x'fisser għalik li rċevejt dal-unur ambaxxatur għall-arti. Toqgħod ngħidlek il-verità inħoss responsabilità. Responsabilità li mhux biss inġor it-titlu ma' responsabilità li nsemmi ħafna nies li kienu parti istrumentali mill-karriera tiegħi u għadhom illum. Fil-fatt naħseb dal-premju għandu bżonn jinqasam ħafna biċċiet għaliex nemmen li il-fiduċja li jituk in-nies, l-artisti, kollegi, in-nies li jisimgħuk, in-nies li vera jiftħulek il-bibien mingħajr dik l-infrastruttura u l-familja ma tista' tasal imkien. Allura inħoss kemm responsabilità li nġor dan it-titlu għalihom, imma wkoll responsabilità li nkun persuna li nkompli nirrappreżenta s-settur f'mod li vera itih valur li jxaqlu. U jekk hawn xi ħadd li qed jagħmlu din rappreżentazzjoni ċertament huwa inti. Din ir-responsabilità tħossu peace jew tħossu li tik kuraġġ iżjed il-fatt li xi ħadd fdaqlek din ir-responsabilità? Inħoss tmir li nkompli fi triqti, nkompli nwettaq dak li bdejt 12 sen ilu, viżjoni li forsi hija fragmentata fil-kpipel differenti li nilbes, però hija viżjoni waħda li verament għandi dil-passjoni li nara li l-affarijiet fis-settur tagħna jkomplu jevolvu, jkomplu jipprogressaw, li l-artisti kollhom ir-rispett u l-pjattaformi li jissoqilhom. U dak li nħoss li huwa dmir tiegħi, ġifieri b'dan it-titlu mhu ħajnbidel xejn, ħankompli f'dik it-triq, però responsabilità inħossha hemm bħala dmir. Imma semmejta inti għax jiena qed nikber fl-età u l-memorja m'għadix li kienet, il-people differenti li tilbes Marija. Tista' tispjegahom li l-lista hija infinita. Ija. X'inhu huma dawn il-people? Hekk ikollok inti xi ħadd tistaqsi, hello Marija, x'tagħmel int? Dik li tqal mistoqsija li tista' staqsini. Jiena persuna ambizzjuża, però jiena wkoll nara problem solver u xi kultant iktar ma tkun ikkomplikata u komplessa l-ħaġa iktar ħossni komda. U forsi naħseb għalhekk bla ma rrid nidħol f'ħafna kpipel u f'ħafna dinamiċi differenti. Il-kpipel li nilbes bħalissa jiena essenzjalment bħala xi ħaġa li vera dal-qalbi hija l-arti viżiva. Jiena art advisor, nbih ix-xogħol ukoll tal-artisti through gallerija tiegħi. Ukoll president tal-MIA hija xi ħaġa verament tal-qalbi li dħalt fl-MIA fil-bidunet tagħha, kont dak iż-żmien iċ-chair tal-Visual Arts, u mbagħad evolvejt. L-MIA vera nħoss li hija pjattaforma importanti għal pajjiżna. Jiena nemmen ħafna fil-kollettività, fil-komunità u fl-integrità. Ġifieri li bħala settur għandna ninaqdu, għandna naħdmu żjed flimkien
u għandna naraw viżjoni li lin minn nfusna. Allura lija dika hija xi ħaġa li nagħmilha b'mod volontarju għaliex verament nemmen fiha mhux għalija u kif ħadd impatta lili biss u n-nies ta' madwar illum, imma n-nies li ġejjin warajna. Għaż-żgħażagħ għat-tfal tagħna li jkollhom triq forsi iżjed faċli milli noperaw fiha llum. Ukoll kont bnejt pjattaforma jisimha Arts-ID għall-komunità tal-arti viżiva. Hija pjattaforma li qed tevolvi, issa ħanevolvuha wkoll iktar f'aġenzija li tippromovi l-artist f'dinamiċi, mhux l-artist biss, tippromovi l-ekosistema fil-visual arts. Jiena li dik il-kelma ekosistema hija kelma importanti ħafna. Għaliex dejjem niffukaw fuq l-artist, imma l-artist ma joperax waħdu. U għandna bżonn inħarsu li kif taħdem din l-ekosistema u kif we empower it. Ġifieri through that platform dak kien lan ma dak jibqa' lan ta' dik il-pjattaforma. Isu dejjem inħoss dan il-sens ta' belonging ġo settur li forsi għandu missing links u jisni xi kultant nipprova noħloq il-missing link biex jagħmel sens għalija wkoll. Ġifieri għalhekk jisni wkoll nidħol f'ħafna affarijiet differenti, anke fejn tidħol edukazzjoni, fejn tidħol promotion, fejn tidħol awareness, ġifieri kollox jaqgħad ma' kollox. Fiex taħseb li aħna f'liema saffi aħna neqsin hawn Malta? Fuq xiex l-iktar tixtieq tara żviluppi? Naħseb li l-awareness ta' kif verament jopera settur fuq mod professjonali. Meta qed nitkellmu fuq ekosistema, qed nitkellmu fuq in-nies li huma enablers ukoll. Jiġifieri n-nies li jgħinu l-artist verament isir professjonist, li ma nkunux generalists għax hawn Malta peress li m'għandniex dik l-infrastruttura, infrastruttura mhux qed ngħid bini. Qed ngħid daw il-professjonisti, daw in-nies li huma l-connecting points. Biex ix-xogħol tagħhom imur x'imkien imur lil minn pajjiżna jew kif ħajjonħoloq suq differenti f'pajjiżna, kif ħanoħolqu niches differenti f'pajjiżna, kif nedukaw l-udjenzi tagħna. Għalhekk forsi anke dal-award għalija huwa responsabbiltà għax jiena enabler at the end of the day, jiena waħda minn daw in-nies. U ma tantx hawn nies li huma lesti jkunu f'dik il-professjoni għaliex hija verament diffiċli biex topera bħala the middle person hawn Malta. U mhux hawn Malta biss. Dan hu aħna waħħalnilek l-istiker bil-very good nisba' uffiċjalment issa fuq livell nazzjonali. Le vera xi ħaġa li verament napprezza, xi ħaġa li ma kontx qed nistenni assolutament għaliex dak li nagħmel u dejjem għamiltu bil-qalb. Imma nħoss li dik l-ekosistema għandha bżonn iżjed xogħol, iżjed empowerment, iżjed support u dik ħadd tkun ta' għajnuna ta' ħafna affarijiet, ġifieri qisha katina. Fil-pożizzjoni tiegħek bħala President ta' l-MIA, li huwa interessanti li nistgħu nsejħula bħala aġenzija l-MIA, Assoċjazzjoni, non-profit imma advocacy u lobby group. Ekku, u li ingħaqdet permezz tal-artisti stess fil-komunità, mhux artisti biss, imma wkoll nies bħalek, jew produtturi, eċetera, li ħassew l-bżonn li huma stess jaraw li din l-ekosistema titċaqlaq lejn affarijiet fejn hemm noqqasijiet. Jiena li jagħmel interessanti f'dal-argument kollu hija di. Hija interessanti li l-ekosistema hija kollha magħmula minn daw in-nies li qegħdin fl-industrija, però huwa fatt ukoll li fl-industrija l-artisti u x'ismu huma kollha ta' temperament li mhuwiex faċli li wieħed jimmaniġġja f'din l-ekosistema. Marija Galli għax tagħmel biex timmaniġġjaha? Ħankun onesta u ġifieri mhux Malta biss, ġifieri għandi ħbieb tiegħi barra Malta li ħadmu f'setturi oħra. U
huwa karattru diffiċli. Karattru diffiċli mhux għax huwa ħażin imma huwa sensittiv. Għax hemm l-identità tiegħu marbuta, hemm ċertu valur li jmur lilin minn ekonomiku, lilin minn kollox, ġifieri huwa hija xi ħaġa verament personali. Il-Mea kif qed inti sew inaqdet minn ħafna nies flimkien. Inaqdet f'mument fil-COVID fejn verament kellna bżonn ninaqdu. U minna ħareġ xi ħaġa pożittiva, ħareġ leħen li jiġbed ħabel wieħed. Mhijiex bilanċ faċli kif timmaneġja whatever, imma l-iktar ħaġa importanti hija li tisma'. Tisma', tipprova tifhem u tpoġġi lilek innifsek f'dik is-sitwazzjoni. Ikonna sitwazzjoni verament diffiċli, mhix ħadd inbidel mill-lum għal għada. Dik mbagħad tidħol fejn aħna rridu nifhmu li hemm proċess. Importanti l-konverzazzjoni tibda. L-affarijiet hemm affarijiet konna nsemmuhom snin, imma wasalna x'imkien. Qed inwettqu triq għal dik il-bidla. Ġifieri hija importanti wkoll li min-naħa tas-settur tagħna stess għalkemm ġieli forsi nkunu frustrati li naraw li dan huwa parti minn proċess. Proċess twil, imma proċess ta' dialogu u ta' viżjoni importanti dan. Id-diplomazija kbira ġifieri. Ħafna. Tista' dejjem tkun f'pożizzjoni li tikkuntenta lil kulħadd jew taf kif kultant se jkollok tiddiżappunta lil xi nies. Le ma tistax tikkontenta l kulħadd, tipprova tikkontenta l kulħadd. Imma kun hemm sitwazzjonijiet fejn tittagħżel u tipprioritizza għax is-settur tagħna tant kemm hu vast. In the sense li tirrappreżenta Mea għax barra minn Malta jkun hemm assoċjazzjoni bħal tagħna għal kull settur. Issa aħna qed nirrappreżentaw Ruxmata, jiġifieri verament tagħti priorità lill-affarijiet li ħajfetwaw ħafna nies fis-settur, ġifieri timxi cross-sectoral, timxi iktar b'impatt li vera jilħaq l-individwu mhux based tas-settur li qed jopera fih biss. Nħoss li kien hemm evoluzzjoni verament tajba mill-assoċjazzjoni u id-dialogu li kollha mal-entitajiet biex noħolqu kompromess. Inħoss li il-relazzjoni verament issodata għax ovvjament advocacy u lobby group u f'da settur kien għadu xi ħaġa pjuttost ġdida. Allura fil-bidu anzi nixtieq ħafna insemmi l-fundaturi li jagħmlu Mea possibbli, il-Howard Keats, il-Tonja Tart, il-Janine Rizzo, Paolo Borg Bonaci, daw kienu nies verament importanti li jemnu f'xi ħaġa li ma kienx teżisti. So jiena kollha voċiferi. Kollha verament kellhom triq ibsa u dieqhom ħafna iktar ibsa milli għandi jiena llum, jiġifieri wettqu it-triq il-foundation essenzjalment għalina, ġifieri għalhekk meta ngħidlek inħoss dik ir-responsabbiltà għax nara x-xogħol kollu li verament sar. Kważi ara, ħanirranġa l-kliem li għadlek qabel mhux diplomazija, kważi tkun politikant di għaliha. Jew titgħallem kif tkun. Jiena x-xogħol tiegħi dejjem ħdimt l-iktar mal-privat. Allura kienet verament a learning experience għalija li niddidja mal-politikant, nara kif jaħdmu ċertu affarijiet. U għadni nitgħallem sal-lum ġifieri, imma tallimt ħafna mill-5 snin li jini fil-Mea. Ok, interessanti li mort f'din it-triq tal-privat. Hija l-impressjoni tiegħi, jew forsi għax nuża lil innifsi bħala eżempju li jekk tkun artist u jekk trid tiżviluppa u tevolvi fil-ħajja, tieħu ħafna inizjattivi inti. Tinvesti fik innifsek b'xi mod il-privat taf kif isu jgħalmek din it-triq u jpoġġik f'dik is-sitwazzjoni fejn ikollok tagħmilha din l-evoluzzjoni
u tikber u tinvesti fik innifsek. Però għandi l-impressjoni wkoll li meta mbagħad nitkellmu fuq dak li huwa governattiv u meta qed nitkellmu fuq fondi ma rridx ġeneralizza u ma rridx noħloq kontroversi, imma naħseb li huwa bħala diskors huwa interessanti ħafna li jista' wkoll jagħti l-każ li hemm sens ta' entitlement. Jew li naħsbu li isma' jekk hemm diffikultà jew problema bil-forsi tisolvija il-gvern. Meta tħares lejna bħala pajjiż le fil-verità qed nitkellmu fuq pajjiż id-daqs huwa ta' 360 km, 62 km kwadru biex preċiż. B'9 miljun popolazzjoni, issa ma nafx l-istatistika ta' percentaġġ minnhom huma artisti, le għadu b'xi mod jeżisti dat tip ta' ħsieb ta' entitlement u ma nafx għalfejn moħħi jgħidli nitteorizza li da jista' jkun ġej mill-fatt li aħna konna kolonja. Allura qisu kull ħaġa li konna nieħdu mingħand l-istat ta' iż-żmien Ingliż għalina kien ikun akkwist wara x'tista' takkwista u regal. Jista' jkun li ħafna naqbel miegħek u anke nħanqod attenta kif ngħidu di. Issa qed ikunu diplomatiċi. Hemm ġiex sort of aspetti tagħha. Naħseb li ħloqna settur artistiku li huwa verament kumpless u sod min-naħa tas settur pubbliku. Ħloqna ħafna entitajiet, għandna aċċess għal fondi. Allura inħolqu ċertu dinamika li hemm jisu kważi disbilanċ bejn li investejna ħloqna infrastruttura s-settur pubbliku u bejn settur li topera fil-privat. Allura awtomatikament in-nies li operaw fis-settur tant huma involuti f'din il-biċċa li awtomatikament meta tonħoloq problema ħajmorru ħabtu. Il-problema l-oħra li xi kultant naraħa vera hija kważi tad-daħ li kull ħaġa li tiġri tant għandna aċċessibilità fl-pajjiż li morru ħabtu l-bib tal-Ministru. Għandha tkun hekk daqshekk aċċessibbli dak il-livell ta' problem solving li tmur dirett. U nistgħu nħalluh bil-mistoqsijiet għalfejn jiġu dawn l-affarijiet. Għalfejn, eżatt. Jekk inti artist. Jiena nemmen ħafna li l-artist, mhux l-artist biss, in-nies li jaħdmu għax anke jien stess ngħid inkollu artist. In-nies li jaħdmu f'da settur biex ikollhom karriera f'dan is-settur u jaraw longevità ma jistgħux jibqgħu jiddependu biss fuq is-settur pubbliku, iridu investu fihom innifushom, iridhom jedukaw lilhom infushom, iridu jmorru barra minn Malta biex jaraw ukoll x'inhu jiġri barra minn Malta u mhux biss ipoġġu lilhom infushom għal feedback li jirċievu minn għax aħna hekk limitati u mhux limitati biss li għaw ċertu bias ukoll għax kulħadd jaf il-xulxin. Anke pereżempju xi ħaġa verament bażika biex isib evaluator. Tant konnessi li kollox irid jibqa' protett, kollox għax hawn dak il-bias bejnietna wkoll. Ġifieri jiena vera nemmen li tista' tirnexxi mingħajr ma jkollok bil-fors dik id-dipendenza fuq il-fondi pubbliċi, mhux qed ngħidlek tapplikax għall-fondi jew taħdimx mal-istat, imma li jkollok a diversification in your career path. Ejja mmorru kompletament f'dinja oħra fejn ġieli naraw irkanti ta' pitturi jien naf ġieli anke u kulur wieħed li jinbiegħu għal miljuni. Di mhux ġennata. Għalik. Le. Sabi, mhux l-opinjoni tiegħi li nisma' tiegħi. Mela, dik hija xi ħaġa li verament affaxxinani. Hemmhekk jidħlu ħafna layers fejn tidħol l-arti. Kif qed inti jiena wkoll rajt painting bi 100 miljun, ġifieri. Imma
l-arti minn dak l-aspett, ovvjament dak huwa aktar secondary market ngħidulu. Ikun hemm ħafna provenance, ġifieri jkun hemm minn fejn ġej, fejn ntwera, il-ħajja tal-artist, hemm ħafna valur li huwa imur valur kulturali, valur autentiku, valur tal-identità, valur tal-artist, ta' x'inhu jgħid l-artist. Jiġifieri hemm a lot of intricate value f'dak ix-xogħol. Ovvjament hemm inġustizzji wkoll fl-art world ukoll, ġifieri hemm affarijiet li forsi għandna bżonn noħolqu iżjed bilanċ bejn l-artist emerġenti, l-artist ikun hemm iżjed aċċess għal ċertu networks, hija diskussjoni li qed issir barra minn Malta wkoll. Jekk imorru fid-dinja tal-arti viżiva hemm ħafna inequalities. Ġifieri maħniex qed ngħidu li ċertu artisti huma aħjar minn oħrajn għax based on the economic value, ġifieri dak l-economic value ġie l-iżjed minn dawk in-networks li qedtlek l-ewwel għax in-network verament u l-enabler verament jollew ħafna l-valur ta' ċertu artisti qabel u anke llum. Ġifieri mhijiex hija puzzle komplessa kif tasal għal dak in-numru. L-ewwel mela jiena bdejt nistudja fuq hekk. Jiena t-traġettorji tiegħi tal-akkademja kien verament differenti għax jien bdejt naħdem ta' 18-il sena, ma mortx università. Kienet xi ħaġa dejjem xtaqt nagħmel, imma ma għamiltix. Rrid niskopri jien min jien, minn l-università ma kienx hemm affarijiet li vera nkun relata magħhom, allura ħadd triq oħra. Bdejt naħdem, kont naħdem fil-business tal-familja tiegħi li kien naħseb kruċjali fil-formazzjoni tiegħi. Li dak iż-żmien kont kważi mhux nisperru ma kont ngħid jiena għalfejn m'iniex qiegħda fejn qegħdin sħabi people. Imma naħseb kien verament kruċjali għax kien ilaqqal lill-artist, il-kollettur, lill-entrapriża, lill-istat, kollha f'post wieħed għaliex kien frame shop u kollha dawn nies kienu jiġu bix-xogħol tagħha. Verament hemmhekk vera bdejt ninduna kif ċertu affarijiet jiffunzjonaw, bnejt ir-relazzjonijiet tiegħi. U ta' 25 sena ftaħt il-gallerija tiegħi blan biex nippromovi l-artisti Maltin barra minn Malta, ġifieri. Dak iż-żmien kien studju tal-arti tiegħi u trasformajtu fil-gallerija ma kellix idea x'jien nagħmel. Bdejt nisevvixxihom barra, l-ewwel ma morna New York, iftakar, mbagħad morna Miami u bdejt ninduna li jiena I didn't know it all, anzi I didn't know anything. U bdejt neduka lili nnifsi, mort Sotheby's, Londra, għamilt l-kors Finance and the Arts Market. U bdejt neduka lili nnifsi kif verament għandi opera bħala gallerija, bħala rappresentatriċi ta' dawn l-artisti kellhom il-fiduċja fija li kienu verament importanti ħafna għalija fil-bidu għax letteralment mort id-dar tagħhom b'karta b'idea u daw f'dawni bix-xogħol tagħhom li hija huwa pass vera sensittiv għall-artist. U ġifieri hemmhekk. Imbagħad il-masters tiegħi li huwa fil-Arts and Cultural Enterprise għamiltu sentejn ilu. Għax imbagħad wara ċertu żmien, wara 10 snin, 11 sena dak iż-żmien, verament sirt naf min jien id-direzzjoni tiegħi u vera thankful li ħadd dik ir-rotta f'ħajti għaliex l-akkademja evolvit miegħi kważi. U hemmhekk masters li dejjem xtaqt nagħmel fl-iskola li dejjem xtaqt immur fiha, St. Martin's, kienet esperjenza tal-ġen, intqajt ma' ħafna nies li jaħdmu imexxu l-mużewijiet, jaħdmu ma' artisti importanti għaliex dan il-masters kien għal nies li ġiġa joperaw fis-settur u ilhom joperaw fis-settur u qegħdin f'ċertu pożizzjoni. U minnu tallimt essenzjalment it-tmexxija
ta' intrapriża fl-artikultura u mhux intrapriża meta tidħol business biss, jiġifieri anke organizzazzjoni. Kemm hi komplessa u kemm tmur lil hemm minn l-administration biss, li verament tifhem l-ethical values, li verament tifhem l-artist u kif qed jiġi impattat, tifhem ukoll id-dialogu li hemm bżonn isir simultaneously mal-stakeholders kollha. Ġifieri għalhekk meta verament niġi appassjonata kif verament għandna ninvolvu kulħadd fid-diskussjonijiet, il-mod kif nimxu quddiem, għax dil-katina ma tistax tfarrada, vera hemm bżonn li naraw kif jopera settur kollu mod unit. U l-katina. Kompli, eżatt. ċirku. Għaw Malta fiex iridu nimbuttaw iżjed biex fuq livelli internazzjonali nibdew nkunu aktar kompetittivi? Jiena naħseb wieħed mill-iżbalji li nagħmlu, inkluża jien, hija li dejjem inħarsu lejn l-internazzjonal bħala xi ħaġa kbira, xi ħaġa aljena kważi, xi ħaġa li hija akbar minna. Aħna we are no different u għandna talent verament kbir. Barra minn Malta huwa importanti li tibni network. Jiġifieri importanti li inti vera tifhem fejn tittasal u kif ħatasal. Jekk inti ħatagħmel xi ħaġa, ħatkun ta' suċċess jekk m'għandekx dak in-network, tibni n-network l-ewwel jew kif ħatibnih, kif ħanagħmel ħbieb ġodda. Qed tfakkarni fil-qawl Malti, tista' nix il-bajda taqaf ħalqek. Eżatt. U dawk huma l-kliem ta' l-ambaxxatur għall-arti Marja Galli. Ħana laqb l-aħħar mistoqsija. Li nemmen li di dejjem tibqa' l-mistoqsija li jiġri x'jiġri fid-dinja artistika l-kulturali se nibqgħu dejjem insaqsuha għal raġunijiet differenti. Imma int personali, kif tagħżel u tiddeċiedi jekk xi ħadd jiġi għandek li da artist tajjeb jew da artist ħażin? U tgħidilhom jekk huma ħażina għax jekk huma tajbin ngħiduha kif inhi. Hija daqsxejn iżjed faċli le? Jiena naħdem ħafna bl-individu. L-ewwel nett li nara l-individu f'dak ix-xogħol li verament huwa rappreżentattiv ta' dik ir-ruħ dik il-persuna. Il-messaġġ ukoll li għalkemm mhux dejjem ikun hemm messaġġ, imma l-messaġġ ukoll huwa importanti f'dak li jemmen fih. Mhijiex kwistjoni ta' ħażin u tajjeb, imma hija kwistjoni ta' verament iħossnix lesta li nirrappreżenta dik il-persuna. Ovvjament fil-kappell tiegħi f'art viżiva, fil-kappell tiegħi bħala mea nirrappreżenta l-kulħadd. Jiġifieri dawk huma ġiex affarijiet differenti, għandek waħda aktar marbuta max-xogħol u li ovvjament jiena ħinvesti ħafna ħin f'dak ix-xogħol. Imma mbagħad għandek li inti tipproteġi l-individwu. Dik hija xi ħaġa li għalija hija verament personali li inti tgħin dak li jkun fil-working conditions li qed jaħdem fihom kif jiġi remunerat mod sew, li jkun protett legalment, li ma jiġix bullied jew li ma jiġix ġifieri hemmhekk imbagħad tidħol vera l-umanità. Okay, iktar ma qed nisimgħek iktar qed nikkonferma kemm kien ħaqek proprju li tieħu dan l-onur bħala ambaxxatur għall-arti minħabba d-diplomazija u l-mod kif tpoġġi l-kliem u l-ekosistema nitkellmu fuq u l-komunità. Imma ħanibqa' nippressa għal dex inħossok vera żgiċċajt li tajjeb minna. Għad kellek każijiet fejn xi ħadd ġie quddiemek b'xi ħaġa u tajt le. Ikolli ħafna minn dawn il-każijiet u emails u mbagħad inċamplu, ikolli mela hija diffiċli. Ja, diffiċli inti tkun krejt xi ħaġa u tisma' isma'. Imma xi kultant hemm ġiex angoli għalih għax ovvjament jiena nara l-angolu tas-suq ukoll, ġifieri jekk jiena m'għandix suq għal dak l-oġġett, but l-artist ngħidlu li dak mhuwiex is-suq il-klijentela tiegħi u d-direzzjoni tiegħi. Imma jekk ikun hemm xogħol li mhuwiex
daqshekk naraħossu huwa daqshekk b'saħħtu jew daqshekk rappreżentattiv għad-dinja kontemporanja tal-lum. U jekk dik il-persuna tkun vera miftuħa biex tirċievi feedback, iwa mela le inti ula l-feedback. Imma mbagħad sta għal dik il-persuna kif x'jagħmel bih dak il-feedback. Jiena l-feedback huwa verament importanti għalija. Jiena naħseb l-iktar sitwazzjonijiet f'ħajti fej verament għenuni kienu l-iktar sitwazzjoni diffiċli għax minnhom ħarġu kliem li forsi weġġani imma vera għeni nieqaf u naħseb x'jiena nagħmel għalfej kellimtek, għalfej ħsibtek, għalfej ħaddik ir-direzzjoni mhux oħra. Jiġifieri aħna maħniex perfetti. Dejjem nevolvu il-mindset, hemmhekk jidħol mindset practice, li inti tkun miftuħ jew miftuħa l dik l-evoluzzjoni tiegħek bħala persuna u tiegħek bħala xogħol ukoll. Marija Galja, grazzi ħafna ta' din it-taħdita li ġiet miġiba likom grazzi għal Kunsill Malti għall-Arti fl-okkażjoni ta' Premju għall-Arti l-edizzjoni ta' l-2025. Grazzi mill-ġdid.